Ir-rata tal-vjolenza domestika f'Għawdex hija ta' 24%, kważi kwart tal-popolazzjoni Għawdxija. Xi ħaġa li qed wassal għal faqar materjali f'każ li l-vittma ikollha titlaq mid-dar. Dan qalu Dun Mikil Xwiereb mill-Fondazzjoni Kennu Tama li waqt l-aħħar minn serje ta' laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika bit-tema ninaqdu kontra l-faqar tefa' dawl fuq studju li kien sar fl-2011. Matul il-laqgħa tal-ġimgħa fil-għaxija ipparteċipaw diversi kapijiet ta' skejjel Għawdxin, tobba, soċjologi, kappillani ta' parroċċi Għawdxin kif ukoll is-soċjetà ċivili. Dawk preżenti spjegaw li l-faqar tal-lum mhuwiex biss faqar finanzjarju jew materjali, iżda wkoll faqar relattiv u spiritwali. Inutli li toffri edukazzjoni mill-aqwa meta hawn tfal li lanqas biss ikunu ħadu l-kolazzjon filgħodu, qalu l-esperti fil-qasam. Fl-istess waqt dawk li pparteċipaw sostnew li jeħtieġ li l-edukazzjoni ma tikkonsistix biss fil-kotba, iżda wkoll f'tagħlim u valuri tal-ħajja. Minnaħa tagħha l-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colejro Preca qalet li ċ-ċavetta biex il-faqar f'pajjiżna jiġi indirizzat hija l-edukazzjoni. Qalet li issa li ġew fit-tmiemhom dawn il-laqgħat, id-diskussjoni tkompli fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali biex sal-aħħar ta' din is-sena titfassal l-istrateġija kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Għal din il-laqgħa pubblika attenda wkoll id-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis.